Ftehim storiku għas-settur edukattiv. Hekk ġie deskritt il-ftehim dwar il-pakkett finanzjarju li ntlaħaq bejn il-Gvern u l-Unjon tal-Għalliema li se jwassal għal żidiet sa 20% fil-paga tal-għalliema. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li jinsab kuntent li ntlaħaq dan il-ftehim mingħajr ma kellha tittieħed azzjoni industrijali. Milli nista' nifhem intlaqa tajjeb kemm mill-għalliema nfushom mill-LSAs u mill-KGAs. Għalkemm xtaqu li jieħdu azzjoni industrijali biex jiksbu kundizzjonijiet aħjar, naħseb kienu jippreferu li ma jsirux l-azzjonijiet industrijali, speċjalment l-strike. U allura ħadu gost li kisbu dak li kellhom jiksbu, dak li hu xieraq u dak li jedna mill-ewwel li għandna nagħtuhom mingħajr ma sar l-strike. Għalija din kienet rebħa importanti ħafna. Il-Ministru Bartolo kundanna kull tip ta' diskors negattiv li jsir fil-konfront tal-għalliema waqt li qal li min jgħid dan verament ma jkollux idea ta' xi jfisser ix-xogħol fis-settur edukattiv. Fost dawk li laħqu l-ftehim hemm Luka Tart, għalliem fl-iskola primarja ta' Witilajn. Huwa qal li għal kuntrarju ta' kif jaħsbu wħud, xogħol l-għalliema ma jispiċċax malli l-istudenti jmorru lura d-dar u sostna li dan il-ftehim kien wieħed bżonjuż. Hija xi ħaġa pożittiva ħafna naħseb il-fatt li l-Gvern irrikonoxxa li l-professjoni tal-għalliem li għandha bżonn dik l-imbuttatura l-qudiem. Naħseb li huwa importanti ħafna wkoll biex tħeġġeġ iktar żgħażagħ jitlu fil-professjoni għax minn żmien għal ieħor dejjem qed jonqsu. Tajjeb li ngħidu li x-xogħol tal-għalliem ma jispiċċax fis-satej u nofs. Jibqa' għaddej sa tard billejl. Is-Segretarju Permanenti fi ħdan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabbri qal li dan il-ftehim mhux biss se jtejjeb il-pakkett finanzjarju tal-għalliema iżda se jkun qed jixpruna l quddiem il-livell ta' dan is-settur. Malta kisbet riżultat sabiħ ħafna fis-settur edukattiv wara numru sostanzjali ta' snin fejn is-settur edukattiv kien traskurat fejn jidħlu ftehim settorali. Wasalna biex qabilna fuq pakkett finanzjarju illi se jonora x-xogħol li ħafna li għamlu l-gradi kollha tal-għalliema. Il-Partit Laburista fi stqarrija ddeskriva l-aħbar tal-ftehim bejn il-Gvern u l-MUT bħala waħda mill-iktar sbieħ li jista' jieħu pajjiżna, hekk kif l-għalliema se jkomplu jgawdu mis-surplus tal-Gvern b'din iż-żieda diretta fil-paga tagħhom. Żied jgħid kif it-tissieħ ekonomiku mhux biss wassal biex l-għalliema jkunu jistgħu jitolbu kundizzjoni aħjar, iżda serva biex il-Gvern jasal joffri dawn il-kundizzjonijiet ġodda.